l-programm bdejna nsemmu ftitina u inti di Romina u nixtieq illi kull min qed jismana jiftaħ daqsxejn widneħ għax di importanti ħafna. Jiena mhux se nitkellem fuq bniedem x'għandu jiekol u x'm'għandux jiekol għax dak hemm nutritionists u dietitians li jistgħu jgħinuna. Imma l-istil li ħaniklu, kif niklu, jagħmel differenza tremenda. Iktar ma jgħaddi żmien u nixtieqek li qed tisma' dal-programm tiftaħ daqsxejn par widnejn għax importanti, aktar qed isibu rabta bejn il-hormones tagħna u dak li niklu, fl-ima sens. Mela, jekk jiena pereżempju nikol ta' spiss, isibu illi dik il-famuża insulina jiena qed nolliha ftit u spiss. Din l-insulina huwa qisu messaġġ illi l-moħħ jgħaddi lill-ġisem u jgħidlu pereżempju isma' iżżommx, ċew bil-kontra, żomm ix-xaħam illi inti għandek. Mela iktar ma niekol ta' spiss jien, aktar qed nirċievi l-messaġġ biex inżomm ix-xaħam illi għandi. Min-naħa l-oħra jsibu illi jekk aħna nagħmlu perjodu ta' ħin konsekuttiv illi fih insumu u meta nsumu qed ngħid nista' nixrob ilma iva, nista' nieħu te iswed, kafe iswed, però pereżempju mat-te u mal-kafe ma nżidx ħalib jew gallettini. Insum kif tajt anka kif jgħidu kważi kull reliġjon il-famuż sawm. U mhux insawmu għal 40 jum, insumu għal ħin. Għal ngħidu aħna idealment bejn 14 u 16 siegħa. U qabel ma dak li jkun jgħid emmi ma toċċ għalija twil wisq il-ħin, ħanfisser x'jiġifieri bejn 14 u 16 siegħa. Illi jekk jiena llejla niekol fit-8 Romina, 16 siegħa wara taf meta jiġu nofsinhar tal-għada. Jiena ma nistax illi wara 8 ma nibqax innaqqar u sempliċiment għada filgħodu ma nieħux il-breakfast. U tuħu f'nofsinhar? U niekol f'nofsinhar. Dal-approach. U kemm qed ngħidu? Hemmhekk hemm 16 siegħa. 16 siegħa. Din is-sistema illi inti fiha qed tagħmel bejn 14 siegħa ma tikolx iżżommlok l-insulina f'livelli baxxi ħafna. Irridu noqogħdu attenti mbagħad x'ħaniklu wara 16 Prosit. Ħanasal għalija wkoll. Mela meta jiena ma kilx, żammejt l-insulina vera baxxa. Allura lil moħħi qed ngħidlu, jew ċew moħħi qed jgħidli uża x-xaħam li għandek riservat għall-enerġija. La mhux ġej mill-ikel ġibu mix-xaħam. Imma mbagħad jgħidu li tista' twaqqaf il-metabolismu. Gideb faħxi sfortunatament, illi forsi kien tal-im passat jiena ma jdejjaqx minnkom. Anka l-istudji tiegħu xogħol li kien fuq ix-xjenza ta' dawn l-affarijiet. Ir-riċerka turik, Romina, ma nistgħux nibqgħu immeru r-riċerka li turik illi bniedem aktar ma jiekol frekwenti hawn mentalità ta' il-ħin kollu rrid innaqqar xi ħaġa. Healthy ta' mu qed nagħmel xejn ħażin li inti l-ħin kollu tiekol il-bniedem minn żmien żemżem qatt ma kien il-ħin kollu jiekol. Minn mindu l-ekonomija żviluppat daqshekk illi aħna x'kien irridu niklu, ftaħt il-kabord kilt, ftaħt il-friġġ kilt, fi żmien il-gwerra kemm kienu jsumu, iridu ma jridux, fi żmien li kienu jikkaċċjaw, l-ewwel titmur tiġri, tipprova taqbad xi annimal, jekk kien xortik tajba dakinhar qbad l-annimal u kiltu. Jekk beżżul bqajt bil-ġuħ. Għandek bżonn taqta' frotta titla ma' siġra. Trid il-frott tal-iliqi tiegħek, trid tiżrom. L-ewwel konna naħdmu. Mbagħad konna nieklu, mhux fiex ħin irridu nieklu. Taħna kilna. Imma mbagħad għandek forsi dik il-problema, sorry x'bislek fin-nofs. Li ħatamel 16 siegħa ħassu. Imma mbagħad wara 16 siegħa meta tiġi biex tikol dak il-platt qudiemek. Allura x'ħadd ikol? Brava. Ħadd ikol dak li ssib u dak li jisisfak? Prosit. L-ideali. Kella titxorta tikol kif suppost. L-ideali huwa ikel naturali u forsi dik kelma tqila l ħafna nies naturali xi ġifieri. Illum hawn daw il-lanet pereżempju bil-piżelli, il-piżelli mhux tajjeb. Ara, dak li hu ġolanda idealment ma morrux għalih. Immorru għal dak li huwa aktar organiku. Ngħixu f'pajjiż Romina imbierek fejn jidħol il-ħaxix u l-frott. Jekk nistgħu nissapportjaw mhux l-ekonomija ta' pajjiżna biss imma lil dawk il-bdiewa, dawk il-familji nkunu qed nagħmlu ġid lilna nfusna stess kbir għax hu ikel naturali. Qed insemmu l-ikel, sinjur. Iktar importanti, l-eżerċizzju hawnhekk nista' naħsad naqra nies fost anke lilkom it-tnejn. Mhux l-iskop aħħari tiegħu illi inti dak li kilt tużaħ. L-eżerċizzju għandu ħafna iktar funzjonijiet indiretti u benefiċċji minn hekk. Mela, ħanitilqu. Diki. Jekk jiena tkun storjajt? Hemmhekk ħanasal bil-mod.
Jekk jiena marriċ, ħanitlaq minn hawn, l-insir obeżi, waħda mill-iktar affarijiet li rrid noqgħod attent hija li jiena ma nikolx ta' spiss u meta niekol jekk jista' jkun niekol naturali. Number one. Okay. Bekk jiena ma tellajtx ċertu pace għax ma stimulajtx dik li jgħidula l-insulina. Ħallejta naqra iktar bikwieta. Number one. Number two, dan qed ninkludi anka x-xorb. Tajjeb, ġifieri mal-ikel qed kemm jista' jkun ix-xorb ikun naturali. Issa, jekk persuna hija obeżi u tgħidli jiena diġà obeżi, mela x'se nagħmel? Battalja mitlufa? Xejn affattu. Trid tagħmel l-istess ħaġa. Illi jekk drat qabel fil-passat tikol eżempju ftit u spiss jew ħafna u spiss sar minn hekk. Tajjeb, li rridu naqilbu għal jiena jekk hemm bżonn iva niekol żewġ ikliet akbar jew tliet ikliet akbar milli kont nieħu qabel, imma nispazzjom. Inħalli ammont ta' sigħat bejn ikla oħra, bil-Malti meta niekol sew. Il-famużi pereżempju lunch u dinner, u minna li ħdaw kitnej mhux biżejjed jista' jdaħħal xi ikla oħra. Ftemna semmek? Dak okej. Dak okej, dak perfett. Hemmhekk diġà qed ngħinu l-ġisimna fil-kontrolli. Tajjeb, jiġifieri imbagħad però apparti din-logħba li semmejt s'issa li di qed involvi l-insulina, l-exercise fiex ħajjin ħafna. Ħajjin ħafna f'hormones oħrajn fosthom dak li jgħidulu il-cortisol, dak illi huwa relatat direttament mal-istress. L-exercise huwa terapija, ħajnaqqas minn dan l-istress. Meta jonqos minn dan l-istress, il-moħħ jirċievi il-messaġġ li jisma' Fil-ġisem. jiena nista' eżattament neħles minn dak ix-xaħam, jiena nista' ma nistorjax daqshekk xaħam, għax ix-xaħam x'inhu? Importanti dak li jkun jafa. Illi dak huwa enerġija, huwa ikel, xorb, illi jiena mużajtux. U ġismi żammu, da ma nagħmluhx toilet, nagħmlux pipi, jew number two, dak jiġi storjat. Il-kaloriji żejda qegħdin hawn. Jekk jiena l-ġisem ħanibqa' ntih jiekol, mhux ħantih ċans illi juża li għandu. Mela allura biex nibda naqqat il-mistoqsijiet, l-ewwel qabel kollox lis-sinjur ħantih pariri li jekk jista' jagħmel l-eżerċizzju tiegħu fuq stonku vojt. Issa hawnhekk jien qed nitkellem ġenerali. Min għandu kundizzjonijiet mediċi, min irid malli jqum jieħu xi mediċini, eċċetera, mhux qed ngħidilkom insew laqalilkom it-tabib xejn affattu, araw li fejn tidħol kundizzjoni medika timxu id fit mat-tabib. Però l-oħrajn illi pereżempju ngħid jiena nista' ta' immur niċċaqlaq fuq stonku vojt, hemmhekk dak huwa l-aħjar. Għax meta aħna diġà fuq stonku vojt bl-insulina baxxa, diġà il-ġisem qiegħed jaħraq ix-xaħam li għandu storjat. Plus l-eżerċizzju, l-iktar ħajt lill-ġisem, ej, tigni aktar enerġija u ta' għax jiena qed niċċaqlaq u għandi bżonnu dak il-petrol. Mela, is-sinjur qalu